Nixtieq dal-għodu fil-ftit ħilli għandna nirriflettu ftit fuq l-ewwel qari li smajna, il-ktieb tal-Ġenesi. Kieku jkolli nistaqsikom, imma kif ix-xitan irnexxielu jittenta lil-Eva u jwaqqagħha? X'nirrispondu għal din id-domanda? Fejn hu l-ħażen tax-xitan? X'irnexxielu jagħmel ix-xitan ma' Eva? Dak li fl-aħħar mill-aħħar jirnexxielu jagħmel miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minnha. Ix-xitan lill-Eva gidbilha. U kif gidbilha? Mela Alla ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li fihom, bis-sabiħ kollu tagħhom. Illum ix-xita, però anki x-xita sabiħa, mod speċjali meta inħossu l-bżonn tagħha bħalma għandna bżonn tagħha. Hija rigal ta' Alla. Il-maltemp huwa rigal ta' Alla. Is-sħana x-xemx huma rigal ta' Alla, l-muntanji, s-siġar. Il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minnha rigal ta' Alla. Tantu hekk li Alla l-ewwel ħalaq ir-rigal. L-ewwel għamel kollox, imbagħad ħalaq il-bniedem. Biex il-bniedem ipoġġih f'dar lesta. Mhux irid jaraw kif se jagħmel u kif se kampa u kif se jgħix, le. Alla poġġa lil bniedem fl-aħħar jgħidilna l-ktieb tal-Ġenesi u ra li kollox kien tajjeb ħafna wara li ħalaqlu kollox. Wara li ħalaqlu kull ma kellu bżonn biex jgħix. U allura il-gidba fejn kienet? Lill-Eva Alla qalilha tistgħu tieħdu minn kollox. Mill-annimali, mis-siġar, minn kollox. Barra minn siġra waħda. Ix-xitan kif preżenta ruħu quddiem Eva? Qalilha veru li Alla qalilkom biex ma tiklux mis-siġar tal-ġnien. Mela l-ewwel kitba. Alla qalilkom biex ma tiklux mis-siġar tal-ġnien. Mhix verità? X'kienet il-verità? Alla qalilhom kulu minn kollox, ħudu minn barra minn waħda. U li ma kienet il-gidba allura li jdaħħal ix-xitan f'moħħ Eva? Illi Alla lill-Eva ma jħobbix. Li Alla mhux dak li jagħti ir-rigali, imma dak li iżomm lil bniedem milli jkun kuntent, milli jkun ferħan. Dak li jagħmel ir-regoli, il-kmandamenti, dak li l-bniedem ma jridux jissodisfa x-xewqat u l-bżonnijiet tiegħu. U aħna mhux hekk nimmaġinaw lil Alla. Spiss fil-ħajja tagħna. Imma din l-ewwel gidba u jirnexxi ix-xitan b'din il-gidba jirnexxi. Allura l-ewwel gidba kienet illi Alla ma jħobbokx. Anzi, illi Alla jpoġġilek ħafna limiti biex int ma tasalx fejn tixtieq tasal. U din hija gidba li ngħixu kollha kemm aħna. Illum jew għada ngħixuha inħossuha kollha kemm aħna. Imma mhix il-verità. Il-verità hi li Alla tagħnu Alla tar-rigali, Alla tad-doni. Kull ma għandna u kull ma aħna tawilnaw. It-tieni gidba li hija mill-ewwel waħda. Meta Eva qaltlu le qaltlu aħna nistgħu niklu mis-siġar kollha, imma minn waħda biss ma nistgħux niklu. Ix-xitan jirnexxielu ideffes nuqqas ta' verità oħra f'moħħ Eva. Li ma kienet din nuqqas ta' verità? Qalilha imma dak taf għalfejn qalilkom biex ma tiklux minn dik is-siġra? Taf għalfejn? Minn dik il-waħda? Għax jekk tiklu minna, irriflettu naqra, kemm hu miktub sabiħ il-ktieb tal-Ġenesi u kemm jgħid il-verità tagħna, tiegħek. Jekk tiklu minna, issiru Allat. Jekk tiklu minna, ssiru bħalu, bħal Alla, bħalu. Xi fisser dan? Lill-Eva defsila f'moħħha, ippruvaw ifhmu niftejt. Defsila f'moħħa li jej tista' ssir Alla jekk tmur lil mill-limiti. Jekk tissupera il-boundaries tagħha, l-limiti tagħha. Jekk tazzarda tmur lil minn dak li għandha tagħmel, minn dak li jej umana, mara dajfa bħal kull bniedem ieħor, ħolqien mhux il-ħallieq. Alla le, Alla inti tista' ssir Alla. Inti jekk takkwista dik is-siġra li qallek tikolx minn, inti ssir Alla. Jiena hawnhekk nara
l-azzardi tiegħi. Rrid nissupera l-limiti tiegħi, nieħu dak li mhux tiegħi. Għax jekk nieħdu jiena nsir Alla. Inqarraq bil-mara tiegħi. Għax jekk nieħdu jien, jekk nieħu lill-oħra, insir Alla. Ngħix l-gidba l-oħra tax-xitan. Ngħix ngħixu l-illużjoni li jekk nakkwistaw kull ma rridu u nissuperaw saħansitra l-limiti tagħna, aħna nsiru Allat. U din hija tentazzjoni u waħsieb li kull wieħed u kull waħda minna nġorru l-ħin kollu. Jekk jien infiq minn marda tiegħi, jekk jien indawwar ras ta' dak jew ta' dejk, anki fil-mod ta' kif nirrelataw fl-imkien. Ir-raġel irid idawwar ras il-mara għax jien Alla tagħha. Jew il-mara trid iddawwar il-mod ta' kif jirraġuna r-raġel għax jien Alla tiegħu, dan is-sens ta' poter, dan is-sens ta' divinità, din il-gidba. U x'jiġrilna meta ngħixu l-gideb, x'jiġrilna? Nitfarku, nitkissru. X'jiġilek meta inti timmaġina illi Alla mhux alleat tiegħek, mhux ħabib tiegħek, mhux xi ħadd li jħobbok, imma xi ħadd li għandu għalik, xi ħadd li qiegħed hemmhekk attent biex kif tiżbarja tabtapilek. Dak li deffes ix-xitan lil-leba. U x'mhux veru d-nup oriġinali. Mhux kollha kemm aħna ngħixu b'dawn is-sensazzjonijiet. Mhux kollha kemm aħna ngħixu bix-xewqa u bir-rieda li nkunu iktar, li nsiru iktar minn hekk, li nikbru iktar minn hekk. Bħalli kieku ġofina hemm xewqa li nsiru Allat. Mhux kollha kemm u meta nippruvaw insegwu dawn l-istinti tagħna. Fejn naslu? Dawn fejn naslu? Nitkissru ġoħajt kollha kemm aħna. U jinkissru ta' madwarna u jiġrilna bħala Adam u Eva. X'jiġralhom Adam u Eva? X'jiġralhom Adam u Eva? L-ewwel qabel kollox kissruha ma' Alla. Kissruha ma' għaliex għax ippretendew li huma jkunu Allat. M'għandniex bżonn Alla. Alla x'jidħol fil-ħajja tiegħi? Jien biżejjed ikolli l-flus, nakkwista għax bil-flus insir Alla, bil-flus nagħmel kollox ix-xewqa illi x-xitan anqal f'Eva. Jien biżejjed ikolli l-proprjetà, mhux importanti kif tiġi, mhux importanti kemm se nikkorrompi, jien importanti li jkolli l-poter, jien Alla ma jkun joqosni xejn. Gidba. Jien importanti li jkolli s-saħħa, jien importanti li nidersew, gidba. U ma jkun joqosni xejn. Gidba. Ix-xitan jiktbilna kontinwament. Għalhekk Ġesu jsejjaħlu missier il-gideb lix-xitan. Missier il-gideb. Ejdu li intom ngħixu x'aħna kontinwament id-dnub oriġinali, kontinwament. Jiġrilna bħal Eva, inħossuna l-bot minn għalija u m'għandniex bżonnu. Innutaw kemm nies qegħdin jitbedu mill-Knisja, kemm nies qegħdin jitbedu mill-fidi, kemm nies qegħdin jitbedu m'għandniex bżonnu, aħna nkampaw waħed m'għandniex bżonnu. Ix-xitan li l-Eva qalilha, jekk inti tagħmel li trid, inti ssir Alla. Allura m'għandek bżonnu. Imma ma qalilix li jekk inti tagħmel li trid titkisser u titfarrak f'ħajt, dik ma qalilix. Ma qallix li jekk inti tagħmel li trid tispiċċa f'depression, ma qallix li jekk inti tagħmel li trid fl-aħħar ta' ħajtek, jew mhux bil-fors fl-aħħar, se ssib ruħek arwien bħalma ġrala u ġralu Adam b'xejn, vojt assolut. Kemm hi vera dik l-istorja tal-Ġenesi, kemm hi vera. Kemm hi vera, kemm tirrakkonta dak li jiġri lilu u lilek. X'ġralhom iktar Adam u Eva? Meta bdew jgħixu l-gidba u jippruvaw imorru lil mill-limiti u ħadu mis-siġra, x'ġralhom? Interessanti, ġralhom li bdew waħlu f'xulxejn. Ir-relazzjoni ta' bejniethom inkisret. Hekk jiġrilna. Meta nibdew ngħixu l-gidba li aħna Allat, jew li aħna rridu nakkwistaw kull ma jiġina f'moħħna, kull ma naraw bajnejna, il-ktieb tal-Ġenesi jgħid kienet sabiħa fl-għajnejn il-frotta. U Eva ħaditha. Aħna mhux hekk jiġri xi ħaġa li tkun sabiħa f'għajnejna taħbat magħna u rridu bil-fors nakkwistawha. U jekk ma nakkwistawiex, qabel ma nakkwistawha ma nistrieħux, imma meta nakkwistawha minn għalina nistrieħu, għax blok li nistrieħu nindunaw li tonqosna xi ħaġa. Kemm hu veru il-ktieb tal-Ġenesi. Imma x'jiġri wkoll? Jiġri li Eva mhux biss toħodha ma' Adam, imma Adam u Eva jiksruha mal-ħolqien.
Tant li jgħidilna l-ktib tal-Ġenesis li ħarġu mill-ġenna tal-art. Tara timmaġinaw li l-ġenna tal-art kienet xi biċċa erja sabiħa ħafna u mbagħad Alla qalilhom isma' itilqu minn hawn. Le, dawk baqgħu fejn kienu. Imma dak li qabel kien sabiħ, dak li qabel kienu jgawdu. Dak li qabel kien rigal il-muntanji, l-annimali, is-siġar, il-ħxejjex, dak li qabel kien rigal, issa sar oġġett ta' ġlied ta' kompetizzjoni. Issa l-biċċa art ma baqgħetx rigal imma sar ġlieda bejn Adam u Eva, bejn Kajin u Abel. L-annimal issa ma baqax rigal ta' Alla le, imma sar oġġett ta' kompetizzjoni bejnietom, oġġett ta' ħejra bejnietom. Daħal id-dnub. U l-bniedem tfarrak tkisser. Però Alla ma xtaqx li l-bniedem jitfarrak, ma xtaqx li l-bniedem jitkisser. Għax Alla kellu pjan ieħor fuq il-bniedem, aħna mhux hekk bdejna. Illi kull ma hawn madwarna u aħna stess aħna rigal u rid ikompli Alla juri lilek il-kull wieħed u kull waħda minna li aħna rigal. Li kull ma għandna u rigal. Li Alla jħobb li jixtieqna kuntenti ferħanejn hekk bdejna l-qudiesa. Hekk bdejna l-qudiesa llum hija ċ-ċelebrazzjoni tal-ferħ veru. Li minnu l-ferħ veru? Ta' dik il-mara. Għaliex? X'għamlet dik il-mara differenti minn Eva u Adam? Dik il-mara ma qadietx għall-gidba. Dik il-mara ma weqgħetx fin-nassa, fil-gidba li naqa' jien, li taqa' jien, li naqa' aħna. Dik il-mara aċċettat lilha nfisha l-limiti tagħha. Aċċettat li ħolqien. Dik il-mara aċċettat li għaddejja ta' Alla, hawnhi l-għaddejja tal-mulej, hekk smajna fil-Vanġelu. Dik il-mara aċċettat li mhux il-pjan tagħha li tiżżewweġ bħal kull tfajla ludija, mhux il-pjan tagħha, imma l-pjan ta' Alla. Kif ma nagħmilx jien, ma naċċettax il-pjan ta' Alla, imma rrid li Alla jagħmel dak li rrid jien. Ara taħsbu li kienet ħaġa faċli għal tfajla 14-il sena illi tisma' lil Alla jgħidil isma' se jkollok tarbija ta' l-anġel jgħidilha se tnissel ta' imma mhux minn raġel. Ara taħsbu kienet xi ħaġa faċli. Aħna llum nolluha fuq l-istaq, imma ippruvaw idħlu ftit fl-esperjenza li għexet din it-tfajla momma ma missiera ma l-arus tagħha, ippruvaw irriflettu ftit. U din li Alla tgħidlu ħajkun minni skont kelb. Ħanagħmel kif tgħidli jent. Kemm diffiċli għalija biex Alla ngħidlu ħajkun li trid int jekk xi ħaġa tmur żmerġ. Jekk xi ħaġa ma tkunx preċiż kif irrida jien, jekk inħoss xi ħaġa u nibda nibża mill-mart, kemm tkun diffiċli biex lil Alla ngħidlu ikun minni skont kelbtek. Imma hawn qiegħed il-ferħ, hawn qiegħed aħna x'nimmaġinaw? Aħna nimmaġinaw li l-ferħ qiegħed li jkollok iktar flus. Il-ferħ qiegħed meta m'għandix biżżejjed flus, irid ikolli iktar. Interessanti għax inkompli naqa' fix-xibka tax-xitan, inkompli nżejt f'dak fl-iżbal li nwaqgħet fih. Li jekk ikolli jinsensir Alla, kif ix-xitan qal lil-Eva. U billi m'għandix biżżejjed, billi m'għandix, jew għandi ma mhux biżżejjed, allura rrid iktar. Imbagħad irrid iktar u rrid iktar. U x-xitan iċedini. Ix-xitan ikissirni. Għaliex? Għax ma triq żbaljata, it-triq tal-gidba, il-gidba. Li iktar ma jkolli, iktar se nkun Alla, iktar se jkolli poter. Imma din le. Interessanti ta' għax anke fit-talb fil-Kurunelli kemm ngħidula sultana, reġina tas-sema u tal-art, kemm ngħidula is-Sinjura, kemm ngħidula. Imma kif irnexxielna nlaqgħu flimkien is-Sinjura Reġina Sultana ma tfajla li sempliċi. Ma tfajla għaddejja li Alla tgħidlu ħedu los, ħedu le ġifieri jiena mhux il-qaddejja ta' Alla, jiena l-iskjava ta' Alla, l-iskjava. Għaliex din hija s-Sinjura Reġina? U żgur għax hi kienet kapaċi tibqa' mar-realtà tagħha, mal-verità tagħha. Ma ħallitx ix-xitan jinganna, ma ħallitx ix-xitan jitħaq bija. U kull darba li jien int ngħixu l-verità tagħna, aħna nis limitati. Kull darba li kif jgħidilna s-salm noddu l-jiem ħajjitna. U kemm kultant ma nodduhomx jiem ħajjitna. Kemm ma nodduhomx. Għandi 80 sena u inkwitat li l-flus li għandi mhux se jservuni. Għandi 80 sena, kemm beħsibek tgħix. Kemm beħsibek tgħix. Jew inkella tant int stordut li ma tafx li inti.
għandek 80 sena. Għandi 80 sena u għadni niġġieled maħuti fuq dak li wrid minn il-ġenituri tiegħi. U nistgħu nibqgħu sejrejn. Nistgħu nibqgħu sejrejn. Il-gideb li bellalna x-xitan meta qiegħed f'relazzjoni ma' mara, imma din mhix tajba ta' dik aħjar u mmur mal-oħra. Imbagħad wara ftejt. Nispiċċaw ngħid dawn kollha l-istess. U żgur li kollha l-istess, għax int ma mbdilx. Int bqajt l-istess. Int bqajt l-istess. U x'jiġrilek? Illi tgħid, issa m'hemmx tagħmel, issa żball wieħed għamiltu, issa dan noqgħod bih. Imbagħad tipprova tiġġustifika lilek innifsek li huwa is-sudajna fl-aħħar, is-setiljajna u żgur ikollok. Ikollok bil-fors. Il-gidba tax-xitan. Il-gidba tax-xitan. Kemm iridu nqogħdu attenti minħabba l-gideb tax-xitan. Nispiċċa bdejn. Għandna bżonn verament bħal Marija nisemgħu il-kelma tal-Anġlu. Għandna bżonn verament bħal Marija nisemgħu il-kelma tal-Vanġelu. Meta nitbedu mill-Vanġelu nitbedu mir-realtà tagħna, meta nitbedu mill-Vanġelu nqabdu fil-gideb. U interessanti għax gideb iġib iktar gideb. Jekk nitlu f'xibka ta' gideb iridu nikdbu iktar. Intom tafux aħna rridu l-giddieb omru qasir, veru omru qasir. Imma l-giddieb miskejn, għaliex miskejn? Għax irid kontinwament jikdeb u jkompli jikdeb biex iżomm il-gidba l-ewwel waħda li jkun għamel. U kultant nispiċċaw biex nemmnu l-gideb. Nemmnu l-gideb. Ma nkunx nemmen il-gideb jien meta qiegħed inqarraq jew meta qiegħed nieħu dak li mhux tiegħi u nipprova niġġustifikaw ngħid dan business. Dan business. Ma nkunx qed ngħix fil-gideb jien. Ejjew nitolbu lil Mulej biex verament jagħtina din id-disponibilità ta' din il-mara illi nisimgħu il-kelma tagħna. Mhux għall-Knisja, mhux għal Ġesu Kristu m'għandux bżonn, mhux għal Alla m'għandux bżonn, Alla x'għandu bżonn. Imma għalija, għalina, għal kull wieħed u kull waħda minna, għalina. Kull wieħed u kull waħda minna. Aktar ma nibqgħu attenti biex nisimgħu il-kelma, aktar ngħixu fil-verità u aktar ikollna l-paċi tal-qalb.